Anqas minn ġimagħtejn bogħod mill-bidu ta' Marzu l-Gvern għadu bla pjan dwar xejnuna se jkun qed joffri lill-familji u lin-negozji biex komplu jkunu miġġielda l-isfidi ekonomiċi kkawżati mill-pandemija. Il-Ministru Clayton Bartolo li fl-aħħar ixafil tal-kabinet intażel minn Robert Abela biex imexxi s-settur importanti tat-turiżmu ma kienx kapaċi jwieġeb se jiġri mill-wejt supplement minn Marzu l-hemm, speċjalment għall-ħaddiema fil-qasam turistiku. Iżda minkejja li Marzu jinsab magħna, il-Ministru Bartolo qal biss li l-Gvern qed jistenna żmien opportun biex iħabbar se jiġri u fl-ebda ħin ma kommenta ruħu li jestendi din l-għajnuna l-kulħadd kif qed titlob il-Kamra tan-Negozji żaru medji. Fejn tidħol il-wage supplement diġà konna ċari, aħna sa issa kommettejna aħna sa Marzu, sigurak illi dan l-ewwel netwa gvern li għad iserħan il-moħħ mhux biss lin-negozji iżda anke lill-familja Maltin-Waċin u aktar ikun qed jagħmel f'dan il-każ fi żmien opportun. In-nuqqas ta' pjanar għall-futur mill-Gvern ta' Robert Abela kompla joħroġ fiċ-ċar anke meta staqsejna lill-Ministru tat-Turiżmu dwar il-ġejjieni tal-Air Malta. Qudiem l-isfidi li issajla tiffaċċja il-linja nazzjonali tal-ajru għal diversi xhur kaġun tal-pandemija, Net News staqsel il-Ministru Bartolo speċifikament dwar il-bdoti li tkeċċew, meta issa għandek linja tal-ajru li prattikament spiċċat mingħajr piloti. Iżda anke hawn il-Ministru Farfar fuq Ministru ieħor. Ovvjament għandek il-Ministru li responsabbli minna li jkun jista' jagħti informazzjoni nerġa' ngħid fil-ħin opportun. Fid-diskors tal-ħadd il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insista li s-salvazzjoni tal-Air Malta hi kruċjali kemm għall-mijiet ta' impjegati li jaħdmu ma' din il-kumpanija iżda wkoll għall-eluf ta' ħaddiema li lajxin tagħhom jiddependi b'mod dirett jew indirett mit-turiżmu.